Malta b'imħabba l-Malta. L-avukat Daniel Attard nieda b'mod uffiċjali l-kampanja tiegħu bħala kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fit-8 ta' Ġunju li ġej. U din folla numeruża fil-Kottonera, Dr. Attard fisser kif laqa sejħa tal-Prim Ministru Roberta Bela li ħeġġu jagħmel il-pass li jmiss wara li tela tarġa fl-istrutturi tal-partit u serva wkoll bħala sindku Laburista fl-Imtarfa. Igwidat mill-ideali soċjalisti tal-ġustizzja u l-mobilità soċjali u t-tisħiħ ta' drittijiet tal-ħaddiema, Dr. Attard saħaq li l-priorità tiegħu kienet u se tibqa' il-ħarsien ta' ġensna bħala Maltin Ewropej, aktar milli Ewropej f'Malta. F'dan il-kuntest tenna li lil minn sempliċi vuċi oħra fil-Parlament Ewropew jinsab determinat li jkun tarka soda għal-Għawdex u għal-Malta. Bimħabba għal-Malta mhix sempliċi għajta imma twemmin li trawwimt fih u li jibqa' relevanti sal-lum il-ġurnata. X'rajna biżżejjed ħsara fil-Parlament Ewropew, rajna biżżejjed MEPs tal-Partit Nazzjonalista jikkalpestaw lil Malta f'kull okkażjoni illi jkollhom u allura bil-kandidatura tiegħi u bil-fiduċja tan-nies bil-rappreżentanza tiegħi fil-Parlament Ewropew se naħdem flimkien ma' sħabi biex niddefendu l-interess nazzjonali mhux biss bil-kliem imma bl-azzjonijiet tagħna f'kull ħin u f'kull waqt. F'intervista li għamillu Emanuel Kuxkiri waqt l-istess nedija, Daniel Attard ta' 31 sena spjega li hu diġà ħadem fl-istituzzjonijiet Ewropej. Ħidma li għadha d-dejja, tant li l-lum huwa fdat mill-Gvern biex jirrappreżenta lil Malta f'negozjati dwar ċerti direttivi jew aħjar liġijiet Ewropej li jolqtu lil kulħadd. Riċentament huwa serva wkoll bħala deputat kummissarju Għoli ta' Malta Renju Unit u kellu anki esperjenza fil-ġnus Magħquda waqt il-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Indirizzaw ukoll l-attività Michel Muscat, is-Segretarji Parlamentari Glenn Bedingfield u Alison Zerafa Civelli u l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Dr. Alfred Sant li l-koll rikonoxxew il-kandidatura ta' Daniel Attard bħala waħda validissima għall-Partit Laburista u għal Malta fl-Ewropa.